78 skola madwar Malta u Għawdex kunu premjati għal kisbiet eċċezzjonali illi għamlu sabiex irresqu l-itfal lejn in-natura permezz tal-programm ta' edukazzjoni ambjentali bl-isem Dinja Waħda. Programm ta' BirdLife Malta li huwa mifrux fost istudenti fl-iskejjel mill-kinder sas-sekondarja. Iċ-ċerimonja ta' preżentazzjoni saret il-ħamis filgħodu fl-Esplora fejn fil-primarja 51 skola ġew ippremjati bil-Gold Award. 5 iskejjel irċevew is-Silver Award, 3 iskejjel ħadu l-bronz u 15 skola ingħataw ċertifikat. Apparti dan żewġ skejjel ġodda irċevew il-Blue Banner Award għal skejjel li jkunu rebħu il-Gold Award għal 3 snin wara xulxin. Fis-sekondarja żewġ skejjel rebħu l-Gold Award, skola waħda rebħet is-Silver u skola oħra il-Bronz. Dawn l-unuri kienu bbażati fuq l-impenn lejn il-biodiversità u l-edukazzjoni għas-sostenibilità. Din iċ-ċerimonja fakret ukoll it-tnedija ta' sena skolastika ġdida għal programm Dinja Waħda li jforma parti mill-impenn ta' BirdLife Malta biex tħares in-natura u l-abitat permezz ta' attivitajiet ta' tagħlim barra mill-klassi. Mark Sultana, l-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta, tkellem dwar kemm huwa importanti li t-tfal sa minn età żgħira jieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarhom. Huwa importanti li t-tfal jirrealizzaw kemm hija importanti l-ambjent naturali. U naħseb li t-tfal vera faċli li jitalmu l-ambjent naturali kull ma jridu il-platforms. U naħseb li l-qasam edukattiv l-iskejjel huwa l-iktar mezz faċli li aħna nikkomunikaw ma' tfal through teachers, through l-allima Maltin li jieħdu dan li jkun parti mill-iżvilupp tagħhom edukattiv fl-iskejjel. Min-naħa tiegħu il-kap tas-CSR tal-BOV għal huwa onur għalihom li jagħtu s-sapport tagħhom lil programmi bħal dawn. Aħna bħala bank f'din l-inizjattiva nipparteċipaw għal dal-aħħar 15-il sena. U tul dal-aħħar 15-il sena rajna iktar il-fuq minn 75,000 tifel u tifla illi ħadu sem f'din l-inizjattiva illi taqqa' tajjeb ħafna fil-sosten tagħna lejn l-ambjent Malti. U importanti ħafna illi tfal jidilgħu illi japprezzaw l-ambjent Malti għax bekk biss nistgħu nkunu sostenibbli fit-tul. Net News ħaw wkoll il-kummenti ta' wħud mit-tfal li attendew għal din iċ-ċerimonja li tkellmu magħna dwar x'għandu jsir biex jieħdu ħsieb l-ambjent. Soltu meta mmur il-ħwienet ituna l-bors tal-plastik ma jien intihomlhom lura ħalli jużhom xi klient li jkollu iktar affarijiet. U ġili forsi nixtieq iż-żerrija u nizraħħom biex jikbru s-siġarja u pjanti u jagħmlu aħjar lill-ambjent. So we can have better air to breathe, so animals do not get extinct. Nirriċiklaw. To recycle so the earth will be clean. Nippruva ma nużax ħafna affarijiet tal-plastik. U llum x'ġejtu tagħmlu hawnhekk? Naraw id-Dinja Waħda Award Ceremony u hawnhekk fejn din nagħmlu naqa' plantation tal-pjanti. Dinja Waħda biex inkun nistgħu naħdu ħsieb l-ambjent tagħna. Marija Francalanza, Net News.